Meta bniedem jiskopri xi ħaġa, mhux qed jiddeskrivi l-oġġett kif inhu, qed jiddeskrivi l-oġġett kif jifhmu. Speċa jien kif feġġejt hawnhekk mix-xejn, issa jiena u mbagħad minix. Ma nistgħux insiru nafu l-verità. Biex iżob ġejt għamel issa tgħid. Dik hekk qed naħseb jien ukoll ġifieri x'qed nagħmelhaw. Rajna t-tigra, u għadna Madonna kemm tal-biżgħat it-tigra x'ħan nagħmlu bro tank tal-gwerra. Aħna maħniex konxi li kull ma nagħmlu ġej mill-fatt li aħna mortali. Ara missieri. Aw self. Isma' tazzi tal-whisky fejn qegħdin. Issa hekk taħ nagħmlu sens mela. Salf dak il-mobile ħaqqaddu. Xaw għalli kell il-lejla tfal tagħna tax ma kelli ma nsejt noħroġ il-laħam. Bat il-kbira xalla jbirku sajjartu. Bda diħed jaħdem il-whisky diġà baqagol maħad. Ma fil-verità jekk xi ħadd għandu jsofri nippreferi tkun int millien. Bir-rispett kollu. Sewa. Issa, fej konnax m'għandix idea kif Suicidju, ma suicidju, ġili ħassejtek qed tiġġennen. Ma teżistix bħala individu, inti teżisti. Ma nżabbak, dak ismi hemmhekk dal-podcast tiegħi. Fej konna. Kieku l-annimali setgħu jitkellmu u konna nagħmlu filosofija magħhom. Min jaf kif kienu jaraw id-dinja sewwa. Lo għandi bewla talla ħajkolli l-aqwa żmien biex nagħmlu dil ħaġa sewwa. Imma għax tul iż-żminijiet konna ħafna iktar stupidi u biżmien nsiru dejjem inqas stupidi. Ġieħ kemm hemm ta' 2022 għadna nitkellmu li sess bejn żewġ persuni tal-istess sess huwa ħażin. X'ħażin abbażi ta' xiex. Rari tiġi fuq il-podcast ma bro, ħajkollna nirriversjaw biċċa. Mela tlaqna.